Il-Prim Ministru Robert Abela fl ħar jiem kellu jbaxxi rasu għallajta ajta b'saħħita ta' Poplu fil-vot tagħhom fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. brekort ta' voti miksuba minn Roberta Mezzola. Dan Fabela, f'intervista fuq Super One ikkonferma l-Uter Ntijaw kif starri li sejkun jgħat jgħabel ma' l-kandidatura ta' Mezzola tini terminu għal-President tal parlament Ewropew pala l-kandidata għall ipp Ma' kollu, minn kaja kollox, xorta wahda ba' jgħattakka l-Roberta Mezzola kompla bl-istess narrativa negattiva li ħatu l-kampanja elettorali kolla fil-konfront tal-Membru Parlamentari Ewropew Nazjonalista. Iżda fl-istess waqt ammetta illi kellu jċedi tal-poplu. Ma' jfessirx illi għax nappoġġjaw il-kandidatura tagħha ifisser li naqblu mal-pożizzjonijiet illi ħadet fuq kull suġġett. U dak irid jibqa' punt kruċjali. Jifier kien hemm pożizzjonijiet li tkellimna dwarhom dwar f'dawn l-aħħar ġimgħat ukoll fejn l-għażla tagħha kienet evidentement fuq in ħazina l-ħażina. Nifhem ukoll qed l-interessi ta' pajjiż ħieħ ukoll. Ma jfissirx li fuq temi nerġa' għal dak li kif kellna l-aħħar xhur. Probabilment li ġejjin ikollna temi fej ma naqblux ma l-Parlament Ewropew, sej kolna suġġetti fej kolna nuru nuqqas ta' biltana dwar pozizjoni li t-istatiħu l-eventuali prezident tal-Parlament Ewropew. Intant, fuq it tema Ewropea, għabela ta' nxiefem li kun eti proponi ġodda l kargi Ewropej fostum il-kandidatura tal-backbencher laburista Edward Zamit Lewis fil-Orti Ewropea u s li l-Partit Nazjonalista mus kun eti għabel man nomini u li dan għandu jidġudika il-poplu kif ġara f'daw l-axħar xur, nerġan il-nomena lil xieħat għal-karigi Ewropej u nafu li jem karigi Ewropej illi jridu jimtlew fil-ġemat u fil-xur illi ġejjin ipqa ċertaw zgura li se jkollok il-Partit Nazjonalista illi jek ma jkunx kandidati jew kandidata tal-għazlati jaw, se uħroċ attakka. Memmeku kollum bat li il-poplu ja'mel il-ġudizzju tiegħu. Fl-aħar diversi persuni fostu manka akademiċi saħu li l eventuali nomina ta' Zammit Lewis se tkun qed aktar ħsara mill-liġid lir-reputazzjoni ta' pajjiżna minħabba l-rubija kbira li kellu man-negozjant Jorgin Fenek kif ukoll l politiku tiegħu. Dan fil-waqt li Roberta Bela għad irid jażel komissarju Ewropew ġdid wara illi Chris Fern talab biex il tiġir tirata kif tressa il qorti akkużat bi frodi b'rabta mal Vitals. B'rabta ma' twissija tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-Excessive Deficit Procedure Il-mexxej laburista għazel il ma jkumentax dwar it berbi f'pagi il-li jati kostantament l-tal-alba, jow il-mijiet ta' il-uf ta' euro mit tal-poplu mutija f skandlu wieħed wara liħor. Wis inqas oġbu jitkellem dwar it ċamata li dabbar minħabba ħabba l ta' traffiku illi għanna fil pajis Għabel tkellem dwar il bżon ta' bidla fil-modell ekonomiku illi wara xurs sħaħ ta' appelli s-set jasal jaqbel mal partit Nazzjonalista. Iżda surrealment wara modell fuq ir l-flus impost mill tal I issa bela għetjajt li il finanzi mux l ħari u jiriet jiffoka fuq il-valuri. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-fat li għanna popolazzjoni li għettik ber fil għal-daqstant għanna bżon għaddima barranin. Iżda mill banda l saq sa' li dawk l impjegi li deskrivijom bħala low skilled u li involvu kol għaddima maltin u għawċin għandhom jiġu sostituiti mir robotika. Rajna tant investituri l-investew bis-saxha fil-robotika. U għallura il-ħtieġa ta' ħafna ħaddiema li huma low skilled naqsuha. Mela d-direzzjoni jemmek titkum tru l-Mult Enterprise tru entitajiet oħra tal-gvern illi nibqgħu nagħtu inċentivi b'saħħithom biex iktar kumpaniji tagħna jinvestu f'din it-teknoloġija biex le ma morġ lejn mudell ekonomiku li jkun jeħtieġ ħafna u ħafna ħaddiema. Intant huwa għażel li ma jħarisx lejn ir-riżultat elettorali lejn il-fatt li taħtu l-Lejber tilef ħaxar kunsilli lokali li sofra emoraġija ta' voti li kiseb daqqa ta' rizultat elettorali diżappuntanti. Għażel li ma jsemmix il fatti li pajjiżna jinsab mingħajr deputat Prim Ministru, war minn hekk għażel illi jinjora għal kollox il-fatt illi preżentament il-Lejber jinsab maqsum għal kollox bis bidla f'dawk illi jagħmlu parti mit tal-partit li tibqa' waħda insistenti għalb l-esponenti laboristi.